Żagħżugħ ta' 23 sena residenti xajra ġie arrestat wara li allegatament ħebba inspettur tal-Pulizija waqt kontroll ta' traffiku li sar mill-Pulizija. Il-kontroll sar matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt f'Ħażabbar, b'dan il-każ iseħħ l-ħabta ta' sija u nofs ta' filgħodu. Wara li s-sewwieq twaqqaf biex issir tfittxija fil-vettura tiegħu, ir-raġel ħareġ mill-vettura u beda jkun aggressiv fil-konfront tal-Pulizija kif ukoll tas-soldati. Waqt li kien qed jiġi arrestat u manetjat, ir-raġel ħebb għall-ispettur bil-konsegwenza li kkawżalu xi ġrieħi. L-istess raġel irrifjuta li jieħu t-test tal-breathalyzer qabel ġie skortat lejn il-lockup tal-Pulizija fil-Kwartieri Ġenerali l-Florjana għal aktar investigazzjonijiet. Is-sibt u tressaq il-qorti wieġeb mhux ħati u ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €500 u garanzija personali ta' €5,000, dan minn barra diversi kundizzjonijiet oħra li ġew imposti fuqu. Waqt l-istess kontroll instabet sustanza suspettata ħaxixa tal-kannabis f'vettura misjuqa minn mara ta' 28 sena minn Ħażabbar kif ukoll vettura oħra misjuqa minn raġel ta' 25 sena miż-Żejtun. Dan waqt li żagħżugħ ta' 18-il sena minn Ħażabbar inqabad isuq vettura bla liċenzja. Miegħu fil-vettura kien hemm żagħżugħ ta' 19-il sena minn Ħażabbar. Fil-karozza nstabu sustanzi suspetti kokaina u kannabis. Raġel ta' 44 sena minn Raħa Ġdid twaqqaf mill-Pulizija kif allegatament kien se jipprova jsuq minn fuq il-post wara li ngħata sinjal biex jieqaf. Dan tal-aħħar m'obdix l-ordnijiet tal-Pulizija u anke rrifjuta li jagħmel it-test tal-breathalyzer. Sewwieqa ta' vetturi oħra twaqqfu wara li nstabu jsuqu bla liċenzja tas-sewqan u li kienu qed isuqu taħt l-influwenza tal-alkoħol. Il-Pulizija se tkun qed toħroġ akkużi fil-konfront ta' dawn il-persuni. Il-kontroll ta' traffiku tal-lejl li għadda tmexxa mill-Pulizija tad-Distrett, assistiti minn Pulizija mtaqsima ta' traffiku tar-Rapid Intervention Unit tal-Iskwadra ta' Kontra Droga mis-sezzjoni tal-Klip flimkien ma' membri tal-Forzi Armati.